Il-biljetti għal-logħba tant mistennija ta' Malta kontra l-Ingilterra huma mibjuwa kollha biex nhar il-ġimgħa il-ground ta' Ta Qali mistenni jkun Ppakkjat. Logħba mill-aktar mistennija u ta' prestiġju għoli għat-tim nazzjonali Malti fil-gruppi ta' kwalifikazzjoni għat-tazza tad-dinja. Sbatax-il biljett 6,000 inbjaw lill-partitarji tat-tim Ingliż li se jaslu f'pajjiżna apposta biex jisegwu l-partita. 2000 post se jkunu riservati għat-tfal tan-nurseries kollha minn madwar Malta u Għawdex. Tkellimna mas-Segretarju Ġenerali tal-MFA li spjegalna x'se jkun qed jiġri mill-aspett loġistiku dakinhar tal-partita. Kull logħba internazzjonali fiha tagħha f'termini tal-preparazzjoni, f'dal każ naqra aktar għaliex nafu li d-domanda għal-logħba kienet kbira, mill-lat loġistiku tinvolvi ħafna nies, kellna l-kooperazzjoni ta' ħafna entitajiet, ibda bil-pulizija biex nassiguraw s-sigurtà ta' kull min ħajattendi. Għad kbir ta' parkeġġi fl-inħawi tal-madwar ta' Ta Qali se jinħolqu apposta għal din il-logħba fejn in-nies tkun tista' timxi sal-ground. Il-coaches tal-partitarji Ingliżi wkoll se jkollhom post apposta fejn jieqfu biex kemm jista' jkun ma jersqux lejn il-partitarji Maltin. Ketkuti appella lil daw kollha lil ġimgħa tilgħin il-ground biex jaħsbulu kmieni ħalli jiġi evitat it-traffiku. L-appell tiegħi huwa wieħed sempliċi li dak li jkun jikkopera kemm jista' jkun mal-istruzzjonijiet li jirċievi mill-awtoritajiet, jaħseb kmieni u fuq kollox minn m'għandux biljett nhar il-ġimgħa għal xejn jiġi Ta Qali għaliex mhux ħankunu qed inbijaw biljetti. L-Ispettur Robert Vella spjega li minn ħamis war nofsinhar id-dewra tal-ground se tingħalaq b'aċċess ristrett biex wieħed jidħol ġewwa. Fakkar li l-faċilitajiet tal-madwar bħal ġim u l-pixxina se jkunu magħluqin. Il-ground se jkun qed jiftaħ fis-6 ta' filgħaxija bil-logħba tibda fid-9:45.